Sion, et tibi reddetur votum in Jerusalem. Exaudi orationem meam, a te omnis caro veniem. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Kuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għalli niċċelebraw il-misteri qaddisa u noffru din il-qoddisa b'suffraġġju ta' Monsinjur Giuseppe Merċieqa u niftakru wkoll fil-membri tal-kapitlu li mietu dawn l-aħħar xhur. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mrijieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox ħenn għal qaddej tiegħek Monsinjur Giuseppe Merċieqa li fidej ħafdajtlu il-familja tiegħek ta' Djoċesi ta' Malta. Għamel li jidħol għal dejjem fil-għena ta' sidu bil-kotra tal-frott tal-ħidma tiegħu. U ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżies, il-profeti li ħabbru l-grazzja li kellha tingħata lilkom x'tħarġu u tkixfu fuq din is-salvazzjoni. Huma kienu jitkixfu l-mod
u f'liema żmien kien qiegħed jaħseb l-Ispiritu ta' Kristu li kien fihom. Meta kien jiġdilhom minn qabel id-dbatijiet ta' Kristu u l-glorja tiegħu li kellhom jiġu warajhom. Lilhom kien marraf li mhux għalihom infushom, imma likom. Kien jiswa dak li huma kienu jħabbru. U li issa kien imxandar lilkom minn dawk li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema qegħdin jagħtukom l-Evanġelju. Dawn huma l-ħwejjeġ li l-Anġli stess jixtiequ jifhmuhom sewwa. Għalhekk kunu mħażmin fir-ruħ u rżina f'kollox. Ittamaw għal kollox fil-grazzja li għad tingħatalkom meta jidher Ġesu Kristu. Bħala wieħed ubbidjenti tgħixux skont il-ġibdiet ta' qabel meta kontu għadkom tgħixu fl-injoranza tagħkom. Iżda bħalma qaddis hu dak li jsejħilkom, kunu intom ukoll qaddisin fl-imġiba tagħkom kollha. Għax hu miktub, kunu qaddisin għax qaddis jien. Il-kelma tal-mulej. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Arra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Faħrek bissir sid is-sema u l-ard. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark.
F'dak iż-żmien qabeż Pietru qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Qallu Ġesu: Tassew ngħidilkom li fost dawk kollha li minħabba fija u l-Evanġelju iħallu lil darhom jew lil ħuthom jew lil ommhom jew lil missierhom jew lil uliedhom jew l-għeliqi tagħhom ma hemm ħadd fosthom li minn issa f'din id-dinja stess ma jirċevix għal mid-darba aktar djar, aħwa, subien u bniet, ommijiet, ulied u għeliqi flimkien ma' persekuzzjonijiet u l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar. U tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tajjeb, ħallejna kollox u ġejna warajk. Pietru jitkellem f'isem l-oħrajn kollha. U donnu qed jgħidlu: Allura mulej aħna wara li għamlu d-deċiżjoni x'se jieħdu? B'xi mod Pietru qiegħed jitkellem ukoll f'isimna. Għax aħna mingħajr ma rridu in-natura tagħna l-bnedmin hekk ġġalna naħsbu. What is it for me? Or what is there for me? X'hemm għalija fija di? Xejn misni? U Ġesu ma jgħidlux se tibqgħu bir-rieħa. Ma jgħidlux hekk. L-ewwel qed jirrikonoxxi li l-istedina tiegħu u l-eżiġenza tal-Vanġelu titlob minna distakk u libertà. Li jweġġgħu. Li tħalli il-ħutek jew l-ommok, il-missierek, lill-uliedek għax ma jistax ikollok jew jekk ikollok ma tistax tirrikonoxxihom. Lill-għeliqi. U l-mulej iwedna ħafna iżjed u l-esperjenza tagħna hija li meta aħna nintelqu f'idej il-mulej imqar mhux biss fis-saċerdozju jew l-episkopat, imqar fi żwieġ. Inti tagħżel mara waħda u tlaqt l-oħrajn kollha tista' tiġi waħda isbaħ u tgħid issa bbukjat m'hemmx tagħmel. Għalkemm kultant anke dik issa ma tantx għadha di moda. Il-ħajja u l-eżiġenzi tal-Vanġeli jiddisponuna jitolbuna għażliet iebsa. U l-mulej ipattina b'familja kbira. Jekk niftakru fil-ħada Monsiur Merċieqa fiċ-ċokon iċċaħħat minn ommu missieru fis-seminarju minuri u mbagħad fis-seminari tal-kbar fl-istudji tiegħu f'Ruma fejn budget ċkejken kellu isegwi
Kultant kien jirrakkonta hekk xi ħaġa xi anedditu, intom tafu kemm kien riservat Monsignor Merċija. Ma kultant kien jirrakkonta. Darba minnhom kien qalli li biex imur fil-parroċċa kien jirkeb mutur. U biex ma jħossx il-bart kien qalli xi darba provaċa li, ma nafx jekk provajtix. Kien qalli kont nagħmel gazzetta taħt il-ġakketta dik tilqalek iżjed il-bart. Jinjuża il-karti tal-gazzetta bħala insulation. Il-mulej battilu b'ħafna uliet u magħhom taħu ukoll ħafna faraġġ u ħafna wkoll uġieħ ta' moħħ u ta' qalb u biex mingħajrx tal-vixri. Ma xi ħaġa li tolqotni fil-lista u din insibuha biss fil-Vanġelu ta' San Mark. Hemm xi ħaġa partikolari fil-Vanġelu ta' San Mark li meta Ġesu jagħti l-lista m'hemm ħadd fosthom li min issa f'din id-dinja ja Ġesu ma jirċivix għal 100 darba aktar djar, aħwas u binu bniet, ommijiet u liet eliqi flimkien ma' persekuzzjonijiet jgħid. Flimkien ma' persekuzzjonijiet. U l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Aħna xhieda diretti tal-persekuzzjoni li kellu jgħaddi minna u għadda minna Monsignor Merċija. Meta kienu jgħidulu is-Sur Merċija u tant titli sbieħ oħra. U l-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Aħna iltqajna hawnhekk b'din il-fidi. Il-fidi li l-wera tal-mulej li rajnija sseħħ fil-ħajja ta' Monsignor Merċija li mir-Rota Romana ġie mibgħuta hawnhekk. Naħseb qatt ma ħolom li jkun awżiljarju ta' Monsignor Gonzi, darba minnhom wad buttaraġġ, imma baqa' ħaj għall-grazzja t'Alla. U issa mitfunin rib xulxin, insomma, jistennew il-ħajja ta' dejjem. U biex niftehmu Monsignor Gonzi l-imbotta l-Monsignor Merċija, mhux bil-maqlub sewwa, xi nkunu ċari. U kellu ħafna artijiet u kellu wkoll mbagħad bl-agreement bħalma jiġri l-ħafna isfijiet jara kif jew joħduhomlu bil-qorti jew bil-liġi jew bit-taħwit tal-bnedmin waħda minnhom. Il-ħajja ta' dejjem fi żmien li ġej. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem. Ejjew nitolbu fid-dawl tal-fidi tagħna fil-mulej li l-weda tiegħu ma tonqos qatt. Għal ħutna mejtin kollha. Illum waqt li nitolbu għal Monsignor Merċija, l-aħħar isqof djoċeżan li ltaqa' mal-mulej fil-misteru tal-mewt u tal-qawmin għall-ħajja, nitolbu wkoll għall-isfijiet kollha ta' Malta. Mill-ewwel żminijiet sal-lum biex il-mulej ikollu ħnina minnhom nitolbu.
Nitolbu għal-membri kollha tal-kapitlu li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija li ġġeddet fihom fis-saċerdozju biex intmu lejta tihom il-mistrieħ ta' dej. Nitolbu għal-ħutna kollha li fit-tannieqa tal-imħabba l-ħnina tiegħek qegħdin jistennew il-faraġ tal-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbuk għal-poplu tal-Ukrajina u għal-miet ta' vittmi ta' daw l-aħħar ġranet minn kull naħa. Niftakru fl-ommijiet, il-missirijiet, l-uliet, l-aħwa ta' dawn is-soldati mibgħuta għal-qatla biċ-ċiniżmu l-kefrija tal-bnedmin. Nitolbuk mulej tatina erf biex nifmu il-ħajja kemm hi sabiħa u kemm hi prezzjuża u li kollha tama tajba biss fik u waqt li tistrieħ fil-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej nitolbu ħnina tiegħek bla tarf għal qeddej tiegħek l-Isqof Giuseppe Merċieqa biex jaqla l-maħfra bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek li hu meta kien fostna kienu joffrijulek għas-salvazzjoni tal-fidili bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Hu s-Salvatur tad-dinja, il-ħajja tal-bnedmin u l-qawma mill-imwiet. Bil-ħtajja kollha tal-anġli ferħan għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek.
Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jenata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Urrodu lek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U meċċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla, Ġesu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek bi kull tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal nagħtijak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Agnus Dei,
qui tollis peccata mundi, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Danu l-ħaruf tal-la, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Murej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun irfeja.
nitolbu. Kattar mulej l-ħniena u t-tjieba fuq il-qaddej tiegħek Monsignor Giuseppe Merċieqa biex hu li xandar lil Kristu u fih it-tama bis-saħħa tas-sagrifiċċju li offrejnielek jissieħeb għal dejjem mal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-misteri qaddisa u tabna l-mulej biex iddaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena id-dawl u sliem lil ħuna l-Arċisqof Monsignor Giuseppe Merċieqa. Qalbna qawwija fil-misteru tal-qawmien mill-imwiet se jrisna nbierku l-ħabar tiegħu. Jienu l-qawmien u l-ħajja, kull min jemmen fija u koll jekk imut ikollu l-ħajja, u kull min jgħixu jemmen fija dan ma jmut qatt. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem. Għatihom il-mistrieħ ta' dejjem, fuqhom jittitaw ta' dejjem. Għatihom il-mistrieħ ta' dejjem, fuqhom jittitaw ta' dejjem. Min iħlar tinsejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa, jiena nitolbok bil-ħnina. Għatihom il-mistrieħ ta' dejjem, fuqhom jittitaw ta' dejjem. Jekk taħtijiet intati każ mulej, Sidi min jista' jżomm sħiħ, imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimu fil-biża' tiegħek. Għatihom il-mistrieħ ta' dejjem, fuqhom jittitaw ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox intaħkem fuq il-ħajjin u l-mejtin u tħenn għal kulħadd. Fiċċu kontana nitolbuk li l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa jikseb mit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-maħfra ta' dnubietu, ħalli jitenna bik u jfaħrek għal dejjem bi Kristu Sidna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Yeah.